xin il-kelma li qed tirtot hemm fuq ix-xefa ta' dan il-jum? Mhijiex ballun ħafif u lest tal-logħob. Piuttost xi balla li din l-għodwa qed tistenna l-kanun ta' ħalqi. Lill-qalbi mkebsa b'rabja li ma bħala, tistenna li żvok. Mela llum sejra mpittirlek kartolina u nħażiżilha l-kuluri li jixirqula. Is-sweat, duħan bħal-moħħi. Aħmar nar bħal-demmi baqbaq. Jattra d-tur. Ma ġbajt t-reġettani minn ġaħajtek? Għamela il-qawi blad il-balla li rrit naqla jien minn fuq l-istanku. Ibla u il-qa. U jek tista? Mami. Itfaħli l-uraq sa ballun.